Biżda qawwija fit-temperaturi li qed taħkem il-Gżejjer Maltin, il-veterinarji qegħdin jaraw żieda fil-każijiet ta' heat stroke fl-annimali domestiċi. Il-veterinarju Gareth Grech wissa dwar it-tpatija kbira li għaddu minnha l-annimali minħabba sħana. F'ġimgħa kellna 5 każijiet ta' kelb li wata b'heat stroke, kien minnhom li ntelfu minn sensihom. Dak li ġew hawnhekk u nexxinna malajr nsalvaw sija ħajjithom anke mbaxxu t-temperatura tagħhom u dak li jagħmlu recovery tajba. L-appell tiegħu lis-sidien huwa biex jevitaw li joħorġu l-klieb fix-xemx u fl-aktar sigħat sħan tal-ġurnata. Iġorru magħhom ilma frisk u jekk ikun hemm bżonn ta' mixja jagħmluha kmieni filgħodu jew tard filgħaxija. Il-veterinarju spjega wkoll kif is-sit jista' jara fis-sinjali ta' heat stroke. Min ikun qed jissuspetta li kelb qed iħoss ħafna sħana, l-iktar ħaġa ħajara kelb jonfoq ħalqu miftuħ, il-sinu jikber għax il-klieb bekk jitajru sħana bil-infieħ, ixxarbulhom rashom u l-sinhom u saqajhom għax minn hemmhekk anke jitajru sħana, u mbagħad fan qawwi fuqhom. Mhux ġo kamra bl-air conditioner, għal-volja il-kamra tkun kiesħa mhux sa tbaxxi t-temperatura tal-kelb. L-ilma u r-riħ ħajneħħi sħana. Dik hija l-iktar trik faċli u sempliċi li kulħadd jista' jagħmel għad-dar. Dr. Grech fakkar ukoll il-każijiet bħal dawn issa jistgħu jibbenefikaw minn Servizz Nazzjonali ta' Emerġenza Veterinarja li jinkludi triage bit-telefon biex jiġi stabbilit jekk il-każ huwiex emerġenza. Skema ta' rifużjoni għal konsultazzjoni ta' emerġenza ġenwini barra l-ħinijiet normali tax-xogħol u Klinika Nazzjonali tal-Emerġenza Veterinarja fil-Gvura li taħdem bejn it-8 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu kif ukoll il-ġurnata kollha il-ħadd u l-festi pubbliċi. Għaw 3 servizzi offruti, hemm il-servizz primarju li huwa servizz ta' triage bit-telefon fejn bniedem jista' jċempel 153 extension 22 u jitkellmu ma' nies li huma f'da x-xogħol li jistgħu jiggwidawhom jekk il-każ hux emerġenza jew le. Il-veterinarju ħeġġeġ lis-sidien biex kull meta jkun possibbli l-ewwel iċemplu fuq il-helpline qabel ma jmorru l-klinika sabiex jingħataw gwida immedjata u jiġi evitat li l-annimal jiċċaqlaq bla bżonn għax dan jista' jaggrava l-kundizzjoni tiegħu.